Inqas minn 48 siegħa minn meta l-qorti ddikjarat li l-gvern tal-Labor u korrott u frodist, Roberta Bela ħareġ jiftaħar li fumenti bħal dawn joħorġu b'aktar saħħa l-prinċipji u twemmin tagħhom. F'diskors partiġjan għall-aħħar f'ħalaxa, il-ħadd filgħodu Roberta Bela qal li f'kull deċiżjoni li jieħu l-gvern tiegħu jara li jitħares l-interess nazzjonali. Interess nazzjonali li ta' kull sena sera il-miljuni minn flus il-poplu Malti Wawċi kollu bil-beħ ta' 3 sptarijiet, gvern li jażel li jagħti aktar miljuni lil Vitals u wara lil Steward Healthcare minflok ħares l-interess nazzjonali. Kull deċiżjoni li nieħdu se tkun xprunata mill-interess nazzjonali. Sena wara sena l-gvern kompla jagħti il-miljuni lil Steward fil-waqt li l-obbligi mwieda qatt ma saru fosthom ir-riabilitazzjoni tal-Isptar San Luqa. Barra minn hekk fumentant kritiku għal pajjiżna waqt id-diskors tiegħu Roberta Bela ftaħar li fumenti bħal dawn joħorġu b'aktar saħħa l-prinċipji tal-Partit Laburista. Roberta Bela tkellem ukoll fuq is-sigurtà soċjali fejn farfar dan l-obbligu kompletament fuq il-qorti dan wara diversi każijiet baqgħu għal żmien twil fuq l-iskaffa minħabba nuqqas ta' riżorsi fil-qrati. Il-qrati tagħna għandhom obbligu fuqhom illi jibatu messaġġ ċar bid-deċiżjonijiet tagħhom favur iż-żamma tas-sigurtà fil-pajjiż. Barra minn hekk fl-aħħar xhur b'mod evidenti s-sigurtà f'pajjiżna naqset hekk kif żdiedu l-inċidenti fit-toroq Maltin bil-Ministru Byron Camilleri jirrifjuta li jkeċċi lid-Direttur tal-ħabs Robert Brinkaw wara każ ta' teddid. U f'diskors ta' kważi nofsija Roberta Bela ma għamel ebda referenza għall-inkjesta dwar il-qtil ta' Bernice Kassar, vittma oħra f'femiċidju, inkjesta li kkonfermat li l-Ministru Byron Camilleri huwa politikament responsabbli għan nuqqas ta' riżorsi fih dan il-korp tal-Pulizija. Ma għamel ukoll ebda referenza għall-inkjesta pubblika fil-każ ta' Gian Paul Sofia, hekk kif omm iż-żagħżugħ li tilef ħajtu traġikament meta ġarfet binja f'Diċembru li għadda sal-lum qed tappella lill-Gvern biex jagħmel inkjesta pubblika. Roberta Bela għadu qed isabbat saqajh li din issir. Min-naħa tiegħu l-eks Ministru Edward Zammit Lewis kellu diskors mill-aktar partiġan b'insulti diretti lejn il-Partit Nazzjonalista. L-istess persuna li jgħajjar lil poplu ġaħan, l-istess persuna li kellu korrispondenza ma' sit tal-kumpanija 17 Black. Il-biraħ rajt press conference u rajt l-kap tal-oppozizjoni, Adrian, skużani, għax tibda titfixkel bejniet u għamu kien hemm ieħor fuq il-television on the left naħseb qed jispira wkoll tlieta, kellhom 3 kapi tal-oppożizzjoni dawn meta tkellmu. Giulia Falzon għal Net News.